Dera ġdida lill-ewwel sular ta' dar Arka f'Għajnsielem fejn jgħixu mal-20 persuna b'diżabilità li issa għandhom faċilitajiet kompletament ġodda u ambjent isbaħ u aktar komdu. Il-proġett ġie inawgurat mill-Isqof Anton Tewma fit-tmiem qudiesa ta' ringrazzjament għal 15-il sena servizz li l-Kanonku Michael Gallia ta' bħala direttur tal-Fondazzjoni Arka li tmexxi din id-dar. L-ewwel sular tad-dar inqala kollu biex ġew installati mill-ġdid is-servizzi, tkaħħal, tbajjat, inbidlet l-amara u ġie installat tagħmir ġdid. Inawgurajna wkoll dan il-proġett li ħa madwar sentejn sabiex irranġajna, adattajna u proġġejna skont il-liġi li titlob illum id-dar għal dawn il-persuni b'diżabilità. Dan kien proġett li ħa sentejn u ġie jiswa madwar 400,000 euro. Nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lil poplu Malti u Awċi tal-ġenerożità li dejjem wera ma' dar Arka. Fakkar li l-Fondazzjoni Arka għandha wkoll żewġ appartamenti fil-komunità, dar il-Ġublew tal-Ħniena u dar il-Madonna ta' Pinu. Il-Kanonku Gallia kien it-tieni direttur tal-Fondazzjoni u ħada fidejh direttament mingħand il-fundatur Dun Manuel Kurmi. L-Isqof ta' Għawdex issa ħatar il-Monsinjur Jimmy Sherry biex imexxi l-Fondazzjoni u wkoll id-delegat tal-Isqof għad-Djakonija u direttur tal-Karitas f'Għawdex. U din hija grazzja kbira li fil-Gżira ċkejkna ta' Għawdex għandna istituzzjoni bħal din. Wara dawn in-nies li huma residenti hawnhekk irridu niftakru wkoll fil-familja tagħhom u xi drabi anke familji tagħhom li jkunu marbutin magħhom li żgur li għandhom din l-għajnuna u jħossuha din l-għajnuna għax jgħidu kemm huwa importanti li jkollhom din l-għajnuna min-naħa tal-Fundazzjoni Arka. F'dar Arka jingħataw servizzi ta' residenza permanenti u jiġu offrut ukoll servizz ta' respite. Id-dar hija magħmra wkoll b'heated pool u multi-sensory room.